Għal snin twal il-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni fuq il-Gvern biex jibda x-xogħol fuq l-akkomodazzjoni soċjali f'Taċċawla, ir-Raba Tawdex. Waqt li tħejjiet kienu għaddejjin ma tilifx okkażjoni waħda biex jistaqsi dwaru bilan li jipprova jagħti l-impressjoni li l-Gvern mhux jaħdem fuqu biżżejjed. Imbagħad mal-mument li beda x-xogħol, il-Partit Nazzjonalista qal li hu kontra l-proġett. Jirriżulta li din l-inkonsistenza ħolqot anki disgwid bejn id-deputati nazzjonalisti Awċin wara li tul is-snin id-deputat Chris Said kien wieħed mill-istaqsa kontinwament fuq dan il-proġett. Chris Said saħansitra ddeskriva l-proġett bħala wieħed importanti f'waħda minn sensiela ta' domandi parlamentari li għamel. Mistoqsija parlamentari minnhom, Said kien staqsa lill-Ministru għall-Finanzi meta hu maħsub li nagħlaq il-proċess biex tkun tista' toħroġ din it-tender li refera liha bħala importanti ferm. F'domandi li għamel wara huwa ħeġġeġ lill-Ministeru għal Għawdex biex jagħlaq il-proċess mad-Dipartiment tal-Kuntratti mill-aktar fis. Dwar l-istess proġett staqsa kontinwament ukoll id-deputati Van Bartolo, il-kelliem għall-akkomodazzjoni soċjali tal-Partit Nazzjonalista. Wara li l-proċessi tal-ippjanar u tenders ingħalqu seta' jibda x-xogħol, il-Partit Nazzjonalista ħareġ kontra l-proġett. Din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista bidel il-pożizzjoni tiegħu basta jattakka l-proġetti tal-Gvern. Din id-darba l-iskuża hi li l-proġett se jneħħi l-ispazju miftuħ fil-qasam ta' djar f'Taċċawla meta dan mhuwiex il-każ. Il-proġett ta' riġenerazzjoni taż-żona Taċċawla se jwassal biex jintlaħqu żewġ miri ewlenin, l-immodernizzar tal-ispazju pubbliku u żieda fl-akkomodazzjoni soċjali. Il-proġett għandu binja żgħira ta' akkomodazzjoni soċjali biex f'Għawdex ukoll jiġu mejjuna familji li jeħtieġu appoġġ soċjali. Il-parti l-kbira tal-proġett hija maħsuba biex jiġi riġenerat l-ispazju pubbliku sabiex ir-residenti u l-familji f'Taċċawla ikollhom żona rikreattiva akbar u iżjed adegwata. Dan il-proġett holistiku se jsir fuq medda ta' art ta' 3750 metru kwadru li minnhom 330 metru kwadru biss jew aħjar inqas minn 9% tal-ispazju eżistenti se jkun iddedikat għall-akkomodazzjoni soċjali. Il-komplement tal-ispazju, dak ta' 3 tomniet, se jiġi ġenerat kif spjegat fil-proġett bi playing field, outdoor gyms, recreational area water features kif ukoll landscaping estensiv. Se jiżdiedu wkoll is-siġar. Barra minn hekk se jitkabbar ukoll il-football pitch eżistenti. Dan se jkun qiegħed jitkabbar b'150 metru kwadru għal 850 metru kwadru u dan sabiex ikun jista' jintuża aħjar kemm għal sessjonijiet ta' taħriġ mill-Victoria Hotspurs kif ukoll mir-residenti taż-żona.